Is-silta li se naqraw mill-iskrittura insibuha fl-Atti kapitlu 2 fejn għandna l-Knisja fl-ewwel stadju tagħha Pentekoste. Pietru għadu kif pridka messaġġ li bih spjega li Ġesu ta' Nażaret bil-provi u għall-Messija talla. Difatti Alla qajmu bell-imwiet u n-nies rispondew għat-2 vers 40 l-awtur jgħidilna li b'ħafna kliem ieħor Pietru xed u kompla jeżortom billi qal kunu salvati minn dil ġenerazzjoni perversa. Għalhekk dawk li aċċettaw kelmtu tagħmdu u żdiedu f'dak il-jum madwar 3000 ruħ. U ddedikaw irwieħhom għat-tagħlim tal-Apostli u għax-xirka fi qsim il-ħobs u fit-talb. U kull ruħ inħakkmet mit-timenza biża' qaddis ġifieri. U kienu jsiru ħafna eġubijiet u sinjali mirakolużi permezz tal-Apostli. U dawk kollha li jemmnu kienu flimkien u kellhom kollox komuni. U kienu jbiegħu il-proprjetajiet u l-possedimenti tagħhom u jaqsmuha ma' kulħadd skont kif wieħed kellu bżonn. Din kien espressjoni ta' imħabba spontanja dakinhar li joġobhom illi jippuljaw ir-riżorsi tagħhom flimkien ħalli ħadd ma jkun nieqes. Il-Bibja ma tordna li nagħmlu hekk, però hija espressjoni sabiħa tal-imħabbu x'vera. U kuljum komplew jattendu għalenija fit-tempju u jaqsmu l-ħobs minn dar għal dar, jieklu l-ikel flimkien bl-eżultanza, b'ferħ kbir ġifieri, u s-sinċerità tal-qalb ifaħru l-Alla u jgawdu favur man-nies kollha. U kuljum is-sit żied mat-total tagħhom il-dawk li kienu qed ikunu salvati. Jalla l-mulej jibierek dan l-qari ta' kelmtu. Missier ta' smawieta kif aħna għal darb'oħra ġejna hawnhekk il-għal xnafu li il-sim tal-kelma huwa bħal ħobs illi iservina ta' nutriment ta' ruħna. Aħna mulej nersqu u nitolbuk sabiex tatina dak l-aptit spiritwali ħalli nissaħħu u nkunu aktar u aktar marfin x'inhija r-rieda tiegħek għalina bħala dixxipli f'dan iż-żmien, f'din is-soċjetà, kif għandna nġibu ruħna sabiex inti jogħġbok illi tkompli tberikna u permezz tagħna wkoll għalkemm aħna m'aħniex aħjar minn ġarrar tal-fuħħar, inti tkompli twassal l-aroma, il-fwieħa tal-Evanġelju tiegħek lin-nies ta' madwarna. Aħna nemmnu mulej li b'dawn l-isforzi tagħna inti wkoll jirnexxielek illi tiġbed lejk il-dawk li inti tafhom minn qabel u predestinajthom għall-ħajja. Għaldaqstant nitolbuk sabiex dak li se nitgħallmu l-lejla nożżuh fi qlubna u naġixxu fuqu għall-glorja u s-sebħ ta' Ibnek Ġesu. Amen. L-aħwa huwa d-dmir ta' kull Kristjan illi sakemm fil-providenza talla għandu permess huwa possibbli għalih li jingħaqad ma' knisja lokali bħal miha din u jsir membru fidil tagħha. Il-Bibja tiċħad l-idea u hija kontra l-idea illi Kristjan jista' kapriċċjożament jaqbes minn knisja l-oħra jew anke forsi jibqa' d-dar għax jippreferi li jibqa' d-dar għaliex m'għandux bżonn ifendi waħdu. Għandu Bibja d-dar dawn huma dijat strambi għall-aħħar għall-Bibja imma tant popolari llum. U allura jridu nittakiljawa din il-marda li qegħdin naraw sabiex aħna nfusna nkunu konvinti illi iva Alla la darba sejjaħli bil-grazzja tiegħu irridni ningħaqad mal-familja tiegħu. Issa bħalma aħna kull flaxija immorru lura id-dar għand il-ġenituri jew biex naqdu ma'
ma' żewġna jew mal-mara tagħna. Ma ninġabru d-dar kull flaxija, Alla jrid li regolarment la drabaħna u liedu ninaqdu ma' familja tiegħu viżibbli fuq l-art. Il-Knisja diki. U hawnhekk anke mill-bidunet għandna li b'mod spontanju dawk li aċċettaw kelmtu jgħidilna li tagħmdu u żdiedu f'dak il-jum madwar 3000 ruħ. Ġifieri diġà kien hemm dixxipli il-nukleju oriġinali tal-Knisja u miegħu ikkonvertew 3000 ruħ u żdiedu magħhom. Kull darba qegħdin naraw il-Knisja issejjaħ tiġbor fiħdana il-dawk li huma mifdija bid-dem ta' Kristu. Fl-aħħar naqraw ukoll li dawn kienu jfaħru l-Alla u jgawdu favur man-nies kollha u kuljum is-sit żied mat-total tagħhom. Jiġifieri hija xi ħaġa evidenti li kien hemm għadd ta' dixxipli u l-mulej baqa' jżid ma' dak l-att. Hija xi ħaġa li jridu napprezzawha u nirreżistu t-tendenza moderna illi niżolaw ruħna. Qegħdin ngħixu fi żmien individwalistiku immensament. Fejn kulħadd jaħseb illi jgħaddi mingħajr għajnuna minn ħadd ieħor, illi jista' jkun indipendenti. Dan l-individwaliżmu sfrenat fil-kultura moderna iservina biss b'den. Jekk aħna għandna l-mentalità li bħala Kristjani nista' ngħaddi mingħajr aħwa oħra, hija xi ħaġa perikoluża immens. Qegħdin ngħixu jiena ħansejħilha l-epoka tal-istessu. L-importanti huwa jien. U anke jekk m'hemmx ieħor ritratt ma jimpurtax nieħdu jiena lil innifsi il għaliex bħalli kieku d-dinja tirrivolvi madwari. Iridu nifhmu illi l-familja tal-Alla hija kbira u Alla jrid illi dik il-familja tiegħu tiġi espressa f'kongregazzjonijiet lokali li jiltaqgħu regolarment f'post wieħed. John Donne, il-poeta Angliż tas-seklu 17, għalilna no man is an island. Ebda bniedem mhu gżira maqtuħa lih innifsu. Rridu nifhmuha din. F'ebda sfera aħna bħala bnedmin għandna bżonn il-kumpanija ta' xulxin. Bil-bidunet għal mhux tajb għar-raġel jkun waħdu naħloqlu mara li tkun is-sieħba tiegħu. U f'kull ħaġa li hija ta' barka għalina rridu ninaqdu ma' nies oħra. L-antiki kienu jisom kellhom dan il-proverbju illi l-unjoni tal-bniedem malla, jekk inti tajt li jiena għandi relazzjoni ħajja malla, tfisser illi għandek ukoll unjoni ta' bnedmin ma' xulxin. Għal ma jidniex illi nħobbu lilu, rridna wkoll nħobbu lil xulxin. U allura illi kun jimpurtana minn xulxin. Ma nixi ngħidu kull persuna appena jagħmlu jilda mill-ġdid issir immedjatament membru fil-Knisja inviżibbli. Il-Knisja inviżibbli ġifieri. Il-għad sħiħ tal-maħturin tal-Alla illi diġà kisbu s-salvazzjoni jew għad jiksbu s-salvazzjoni. Malli twelit mill-ġdid jiena sirt membru ta' dik il-Knisja inviżibbli li l-Bibja ssejħilha il-ġisem ta' Kristu. Pawlu jgħidilna li bi-spiritu wieħed konna mamdin f'ġisem wieħed, il-ġisem wieħed ta' Kristu. Ħafna membri u Kristu ir-ras. Din il-Knisja hija komposta minn dawk kollha illi ta' bilħaq emnu fl-uniku sit u Salvatur. Issa jiena nsaqsi fejn nista' niltaqa' magħhom? Fejn nista' narhom dan nies? Il-mifdijin tal-mulej. Fejn issibhom? U t-tweġiba espliċita u enfasizzata tal-Bibja hija illi issibhom f'xirka flimkien li jiltaqgħu regolarment flimkien għal qima għat-tagħlim u għat-talb. Dik hija l-Knisja b'saħħitha illi Alla jogħġbu illi ibierek. Hekk il-Knisja allura bħal mija din kongregazzjoni sa tkun kbira, żgħira. Dik il-Knisja hija espressjoni viżibbli tas-saltna ta' Kristu fuq l-art. Il-Kristu aħna nsejħulu s-Sultan. Tajjeb, kif Kristu juri illi hu qiegħed jaħkem
fuq in-nies. Appuntu billi tarhom li dawn flimkien tajjeb qegħdin jiltaqgħu biex jirrikonoxxu l-sovranità ta' Kristu fuq ħajjithom kollha. Mela, fil-bqija tal-preżentazzjoni tiegħi llejla ħa nagħtikom ruxmata raġunijiet għala jien u int Alla jżommna responsabbli li naqdu bħala membri attivi u ħajjin ta' knisja lokali. Palmija din. L-għonet ħanikkonsidraw il-warrant, imbagħad ir-raġunijiet, l-impenn u wkoll il-barkiet meta aħna nkunu membri fi knisja lokali. Il-warrant għal sħubija fi knisja lokali, ġifieri x'awtorità tatina l-iskrittura biex nemnu u naġixxu fuq dan it-tagħlim illi Alla jrid lili u lilek illi ikollna sħubija membership fi knisja lokali. Il-dedikazzjoni ta' Kristjan ġenwin għas-Sit tiegħu Ġesu Kristu hija inseparabbli mid-dedikazzjoni li għandu juri lejn il-knisja tiegħu. Jekk għandek ħabib, u dal-ħabib jgħidlek għandi għarusa u nixtieqek illi tiltaqa' magħha. U ilaqqek magħha, tiklu flimkien u l-għada ċempillu tgħidlu isma' inħobbok kemm trid u nirrispettak, però ma tantx niżlet lilek il-mara. Tlaqqani aktar magħha. Kemm taħseb li jibqa' ħabib miegħek dak ir-raġel? Min ħobb l-arus, ħobb l-arusa wkoll. Jekk jiena nikklejmja illi Ġesu huwa s-Sit u Salvatur tiegħi, irrid ukoll nħobb lill-arusa tiegħu, il-Knisja. Allura din id-dedikazzjoni li nuri lejn Ġesu, din il-konsagrazzjoni li jiena għandi lejh, tirrekjedi impenn formali, pubbliku, volontarju, mhux għax ħadd qed iġielni, imma x'naraf illi Ġesu il-kman tiegħu huwa bonfatt. Okay? Impenn ukoll solenni u regolari mhux meta għandi aptit. Jew meta m'għandix nagħmel, jew meta jfettilli regolari. Daqskemm inti flaxijiet tmur id-dar biex tinġabar mal-familja, hekk ukoll Alla jridna li ninġabru flimkien regolarment sabiex il-kol flimkien nagħtuh qima u nservuh. Se nagħti allura evidenza għal l-eżistenza favur knejjes lokali li Alla jrid illi s-saltna tiegħu tiġi murija permezz ta' knejjes bħal mija din. Il-patt il-ġdid jkollok taqrah kollu kemm hu infatti tara illi Alla jrid illi id-dixxipli in-nies illi irċivew il-maħfra minn għandu jiltaqgħu flimkien il għaliex il-Knisja hija mezz kbir li Alla iwaslilna l-grazzja tiegħu. Il-knies lokali kif għattilkom jikkonsistu f'individwi li jistgħu jingħaddu, nistgħu nodduhom. Il-flatti 2, il-pass li qrajna, jgħidilna li dawn il-konvertiti ġodda 3000 illi ngħaqdu mal-Knisja x'għamlu? Iddedikaw erwieħhom għat-tagħlim tal-Apostli meta għandek xi ħadd iddedikat. Tifhem? Xi ħadd iddedikat għall-futbol. M'hemmx partita li ma jarejx fuq television, għaliex għax huwa iffissat fuq il-futbol. U l-istess ħaġa aħna l-Kristjani, iddedikaw irwieħhom għat-tagħlim tal-Apostli u għax-xirka, japprezzaw il-komunjoni bejniethom, il-ħbiberija ta' bejniethom, u għal-qsim il-ħobs u fit-talb. Aktar tard f'kapitlu 4 u vers 4 jgħidilna illi ħafna minn dawk li semgħu l-messaġġ emnu u l-għadd tal-irġiel sar madwar 5000. Għal darb'oħra.
għandna lill-mulej li qed iżid malad man-numru tad-dixxipli. Il-Knisja tilqa' fi ħdana fidili oħra, Atti 5 vers 14 jgħidilna li aktar nies jemnu fis-sit kienu miżjuda mal-għad tagħhom. Multitudnijiet kemm ta' irġiel kif ukoll ta' nisa. Il-Knisja tikber billi tilqa' fi ħdana konvertiti ġodda. Tajjeb, dik hija l-istampa illi tatina jatina testament il-ġdid, jiżdiedu mal-Knisja u jistgħu wkoll jonqsu minn mal-Knisja, mhux biss bil-mewt. Imma wkoll forsi bat dixxiplinarju. Meta għandek xi ħadd illi mhuwiex qed iġib ruħu ta' Kristjan. Qed jgħix fid-dnub lampanti ma jridx illi jindem minn dan il-ħażen tiegħu u allura l-Knisja trid tieħu passi bħal minti jekk għandek tuffieħa fil-basket imħassra taqbad u tneħħiha għax tinfettalek l-oħrajn kollha. Ġifi Knisja għandek ġabra ta' nies li jistgħu jiżdiedu jew jonqsu u nafu l-għadd tagħhom kemm huma dawn in-nies. Kull Knisja lokali wkoll hija msejħa biex tagħżel mexxejja. Jekk intom bħala kongregazzjoni tinsertaw mingħajr mexxejja, tajjeb, min x'azzjoni se tittieħed biex il-mulej jagħtikom mexxejja? Intom li għandkom l-interess illi taraw li għandkom tmexxija skont l-istandard tal-Iskrittura. Ukoll it-twettiq tal-Kummissjoni l-Kbira, Ġesu għalilna morru fid-dinja kollha u x'għandu l-Vanġelu lill-ġnus kollha. Kif ħanagħmlu da? Individwalment? Jien waħdi? Int waħdek? Hija xi ħaġa impossibbli. Kif Ġesu tagħna l-Kummissjoni għalilna mhux biss nippritikaw l-Vanġelu, imma nagħmduhom u inkomplu nagħlmuhom dak kollu illi huwa kkmandana. U allura hawnhekk għandna dinamika fejn għandek nies li qegħdin iħarġu nies oħra, qegħdin jagħmduhom, qegħdin jagħtuhom katekeżi, tagħlim ħalli jistuddaw fil-fidi. Il-Patt il-ġdid ukoll jippreżenta stampa ta' dixxipli illi flimkien qed jagħtu qima lill-Alla u jservuh. U allura għandhom obbligi lejn Knisja lokali. Il-Knisja li tinsab f'Tessalonika, il-Knisja li tinsab f'Efesu, ġo Filippi, għandek ġo Ruma. Kongregazzjonijiet fi bliet partikolari. Din il-dinja tant importanti u frattant aħna bħala bnedmin għal diversi raġunijiet, imma forsi l-aktar maħabba l-gburija nattiva fina, naħsbu nistgħu ngħaddu minn l-Knisja. Fil-Ktieb tal-Ebrej kapitlu 10 vers 23 jgħidilna illi ħanżommu sħiħ l-istqarrija tat-tama tagħna. U ħanikkonsidraw kif nistimulaw lil xulxin għall-imħabba u l-għob it-tajba. Kif jiena nistimulak, kif nista' inħeġġek mill-bogħod minn għamel iltaqa' miegħek, impossibbli. Ma nistax nagħmilha. Ejdu nistimulaw il-xulxin għall-imħabba bla ma nabbandunaw il-ġmieħ tagħna flimkien bħalma jatrawha ta' xi ħud, anke fi żmien l-Apostli. Kien hemm xi ħud li jaħsbu li jistgħu jgħaddu mingħajr il-Knisja. Dak li qegħdin naraw illum huwa xejn ġdid, però illum ovvjament morna fl-estrem. Il-mentalità hija li nista' nfendi waħdi, nista' nimxi waħdi. Ħantikom ftit raġunijiet. Issa, għala huwa importanti li bħala Kristjan tidentifika ruħek fedelment, jiġifieri bħala regola ġenerali. Ma kull opportunità li mulla jagħtik tonqox milli tingħaqad mal-aħwa fil-Knisja lokali. L-ewwel nett, ix-xhieda tiegħek trid tkun pubblika u aperta. Vera jew le?
Ġesu jgħid illi belt mibnija fuq għolja ma tistax teħba. U dik l-Knisja tiegħu hija belt mibnija fuq għolja. U lanqas xi ħadd ma jixel musbieħ u jqiegħdu taħt is-sodda, ma fejn qiegħdu fuq l-istand biex dak li jidħol jara d-dawl tiegħu. Hekk ukoll ħallu d-dawl tagħkom jiddu qudiem il-bnedmin biex jaraw l-opri tajba tagħkom u jigglorifikaw missierkom li fis-smewwiet. Ġesu qed jgħidilna illi x-xhieda tagħna tkun pubblika, tkun bil-miftuħ. Raġuni oħra hija illi l-Kristjan ovvjament ma jistax jgħaddi waħdu. Diġà enfasizzajta jeħtieġ membri oħra. Il-Knisja mhux jien u Kristu. Kristu għar-ras. Mu għar-ras ta' ħafna membri. Ħafna membri. Tifel illi huwa bla familja insejħulu orfni. U jeħtieġ illi jkun adottatu ġvera. Persuna bla pajjiż hija refuġjata. U għandha bżonn tkun milquha. Kristjan bla Knisja huwa anomalija. Għat-Testament Ġdid ma jeżistix. Ma jeżistix. Bħalma ma jeżistux l-infanti bojot. Kristjan mingħajr ma huwa imsieħeb fi-Knisja lokali skont l-Iskrittura ma jeżistix. Għalhekk Ċiprijanu fis-seklu 3, wieħed mis-Santi Padri, qal illi ħadd ma jista' jkollu lil Alla bħala missieru jekk m'għandux il-Knisja bħala ommu. Jekk Knisja li tista' tiltaqa' magħha. It-tielet raġuni. Impossibbli tobdi l-Bibja kollha kemm hi jekk tibqa' d-dar iżolat waħdek. Din mhux darba jew tnejn smajt illi u lex mort hemmhekk mhux bunix, mort hemmhekk li pritka ma jogħġobniex, mort hemmhekk ħafna isibu d-difetti. Id-difetti f'ħaddihom fihom fushom ma jarawhomx, jibqgħu id-dar u jaħsbu li l-Bibja u infatti jikklejmjaw li l-Bibja kapaċi jonorawha u jobduha waħedhom id-dar. Imma l-Bibja hija mimlija miżgħuda b'eżortazzjonijiet illi nistgħu nwettquhom biss flimkien. Ħobbu lil xulxin. Kif nista' nħobb lilek u lilek meta nibqa' fit-torri tal-lavori tiegħi id-dar sejf? Ma nistax. Imma l-istess ħaġa aħfru lil xulxin. Mela għandek nies illi qegħdin jitħaltu flimkien kultant iweġġgħu lil xulxin iva u allura hemm bżonn li tingħata dik il-maħfra. Ħennu għal xulxin, servu lil xulxin. Edifikaw il-xulxin, wissu l-xulxin, għalmu l-xulxin, inkoraġġixxu l-xulxin, ilqaw il-xulxin, widbu l-xulxin. Nibqa' sej, hemm lista twila illi mir-riċerka tiegħi għamilt. Illi dawn il-kmandamenti, l-ordnijiet, ma nistax jiena nonorhom meta nibqa' maqtuħ mill-Knisja lokali. Hija xi ħaġa ovvja illi Alla jridna illi maqudin flimkien, minsuġin flimkien, ġebel ħaj mibnin bħala tempju illi fih jammar l-Ispirtu t'Alla. Dawn id-dmerijiet nsejħulhom dmirijiet reċiproċi. Jien naħfer lilek, int taħfer lili. Jien nħobb lilek, int tħobb lili. Wieħed lill-ieħor. Dawn huma imperattivi għas-saħħa ta' kull Kristjan. Kollha kemm aħna għandna bżonn lil xulxin, kollha kemm aħna. Imnieħer jekk taqtaw mill-ġisem jibqalu biss is-sura ta' mnieħer, ma jibqax imnieħer ma jibqax ixhom. L-imnieħer għandu bżonn jagħti x-xam lill-bqija tal-ġisem bħalma widnejn tagħti s-smieħ lill-bqija tal-ġisem. Għalhekk għandna bżonn lil xulxin. Il-ġisem, il-membri tal-ġisem jridu joperaw u jikkoperaw flimkien. Mhux apparti minn xulxin. Forsi tirraġuna u tgħid, well, l-importanti hu illi ismi huwa miktub fil-ktieb tal-ħajja, illi jiena membru fil-Knisja universali. Fil-Knisja ġifieri fost l-għad
tal-maħturin tal-għalix darba se jiksbu l-glorja eterna. Mhux importanti li ismi jkun fuq reġistru ta' knisja. M'hemmx għalfejn jkun reġistru. Imma importanti li nkun nafu illi int impenjajt ruħek biex isservi l-Alla u lill-aħwa f'din il-knisja jew fl-oħra. Iddeċidi inti. Ħanitkellmu ftit issa fuq l-impenn ta' favur il-knisja lokali. Ġifieri ikun hemm commitment. Ikun hemm commitment. Għal darb'oħra mhix kwistjoni ta' aptit jew preferenza, imma din hija ħajjitna. Din hija ħajjitna. Fil-knisja ħad tkun kapaċi tagħti u tirċievi. Ibda minni, jien nagħti, imma wkoll nirċievi minn għandkom. Ħafna inkoraġġiment, ħafna talb, vera jew le, għandna bżonn il-xulxin, katina ħolqa maquda ma' oħra. Jiena naqdi u inkun moqdi. Nieħu pjaċir l-ħadd filgħodu nidħol fil-kċina u hemm nies li qegħdin jaqdu, qegħdin iservu bil-ferħ. Vera? Hemm nies li qegħdin iżommu l-post nadif. Jien nagħti, imma qed nirċievi wkoll. U dak huwa l-sabiħ u l-ġenju tal-Knisja. Dan l-impenn pubbliku jien bħala dixxiplu illi rrid nuri illi nappartieni għal Ġesu, jien ta' Ġesu, u allura jien ukoll nappartieni għall Knisja tiegħu. Għandi bżonnu għaliex kif rajna hekk jidher li kien bil-bidunet. Di mhix idea tal-Medjuevu minn żmien l-Apostli l-insara kienu jingħaqdu flimkien. Meta inqalat problema dwar it-tqassim tal-ikel fil-bidunet, fl-Atti kapitlu 6, il-soluzzjoni tal-Apostli kienet propjament din. Għalulhom lil-fidila, għalulhom mela l-aħwa. Għażlu 7 irġiel minn fostkom ta' reputazzjoni tajba. Mimlija bl-Ispiritu Santu bl-erf, imbagħad aħna naħtruhom għal dax-xogħol. Tinnotawx għalulhom għażlu 7 irġiel minn fostkom. L-insara kienu jafu min hu magħna u min mhuwiex magħna. Din mhix kwistjoni ta' spiritu settarju, bħalli kieku le, ma nafu min qed jagħti s-sem tiegħu, min rid iservi l-mulej f'din il-Knisja, tajjeb, u allura dawn kienu jafu eżattament min huma tagħhom u min mhuwiex. Ma kien hemm xejn ambigwu, ma kien hemm xejn vag. Inżammet dejjem id-distinzjoni ċara bejn il-Knisja u d-dinja. Jiena għandi il-jett u għandu koll id-dmir nkun naf min huma ħuti fil-Knisja. U bl-istess ħin ukoll dawk allura huma l-espressjoni tas-salta Alla imbagħad hemm ukoll id-dinja. Dawk li huma barra. Fl-Atti 5 vers 12 jgħidilna li l-apostli kienu qed jagħmlu ħafna sinjali mirakolużi u kienu jiltaqgħu għalenija d-dixxipli. Kienu jiltaqgħu għalenija fil-kolonna ta' Salamun. Dan għadu fil-bidunet kienu qegħdin jinġabru flimkien fit-tempju kien hemm diversi btieħi fit-tempju, diversi areas fejn setgħu jiltaqgħu u kienu jiltaqgħu għalenija, xi tfisser għalenija, flimkien, aqoċċa. Imma ħadd mill-bqija mas-sogra jassoċja ruħu magħhom. Ma dan kollu nies kienu jistmawhom b'rispett kbir. Dawk li ma kinux Kristjani, tant kien hemm din il-komunjoni qaddisa bejniethom, il-ħadd mas-sogra li jingħaqad magħhom. Hija xi ħaġa sinifikanti immensament. Għandi koll impenn favur il-Knisja lokali għaliex il-mexxejja tal-Knisja għandhom id-dritt ikunu jafu min huma l-membri għaliex kif jistgħu iżommu sorveljanza u jieħdu ħsiebek spiritwalment ngħidu żbaljajt. U
jiġi wieħed mill-elders fuqek u jipprova jkellmek u inti tinġibet lura u tajlu għalfejn tkellimni hekk. U jgħidlek qed nipprova wissik, inti tgħidlu ma jiena ma rridx. Dejjem hemm dik l-iskuża illi jiena mhix membru hawnhekk. Meta jaqbillu membru, meta jaqbillu mhux, le. Mexxejja għandhom id-dmir li jkun jafu il għaliex il-Bibja tgħid illi dawn qatt jagħtu kont lill-Alla tal-Ministeru tagħhom. U ikunu nafu min jappartini għall-Knisja u min le. Irid ikun hemm ukoll impenn favur il-Knisja lokali biex tintwera solidarjetà, unità bejnietna, dik l-unità tant mixtieqa li Alla wiegħed illi jberika. U wkoll irid ikun hemm impenn il għaliex bekk l-organizzazzjoni tkun aktar effettiva. Hawn nies li ġimgħa wara ġimgħa hawnhekk jagħmlu ċertu xogħol mingħajr daqta trombi mingħajr reklamar ibqgħu jagħmluh. Għaliex għax huma impenjati fix-xogħol. Kif nistgħu niffunzjonaw jekk pereżempju jiena ħadd minnu ifettilli illi ma niġix. Qed tifhem? Tonqsu mill-li tisimgħu tagħlim Bibliku. Jew xi ħadd illi ifettillu daqqa jiġi daqqa ma jiġix. Irridu nkunu nafu x'riżorsi umani għandna sabiex il-ħidma u l-evanġeliżmu u s-servizz li jingħata jkunu effettivi. Meta għandek management tal-lukanda ħanajdu hekk. Il-management jaf li għandu nies inkarigati biex jagħmlu ċertu xogħol biex il-lukanda tiffunzjona normalment l-istess ħaġa il-Knisja. Finalment l-aħwa se insemmilkom 6 barkiet illi inixxu meta inti tkun membru fil-Knisja lokali. L-ewwel nett naħseb jiena li żed waħda ovvja jew importanti hija li inti tkun protett u mħares spiritwalment. Maqtuħ waħdek ħajġilek l-ħsara. U ħataqa minn fuq is-sisa l-isfel. Waħdek ifisser waħdek. Aħna ma tinnejdu ma jaqbillikx tiksera mal-ġar għaliex għax ma tax bżonnu. Vera u le. Għamjek inti super fuq buri u taħseb illi qatt ma ħajġilek xejn. Kristjan maqtuħ waħdu se jsofri disfatta. Żgur. George Swinnock li kien pastor fl-antik. Jgħid Satana jinsab ħassa għal dawk il-bastimenti li jbaħru mingħajr konvoj. Tafu bih il-konvoj ta' Santa Marija fil-gwerra, l-aħħar gwerra li Malta għaddit minna. Telqu mill-Ingilterra meta nidu konvoj ġifier grupp ta' bastimenti li baħru flimkien biex jipproteġu lil xulxin il għaliex fit-triqithom matul it-traġitt bell-Ingilterra u Malta kienu jafu li ħajkun hemm ħafna attakki fuqhom mill-Taljani u l-Ġermaniżi. Minn 14 waslu 5. Aħseb wara li kieku bastiment waħdu qiegħed isalba waħdu kif idam dmuħ f'5 minuti. Swinnock hawnhekk qed jgħidilna ħafna nerv, Satana jinsab qassa għal dawk il-bastimenti li jbaħru mingħajr konvoj. Li tkun li biżżejjed li tajt għandi bżonn l-għajnu ta' ħadd ieħor. Għandi bżonn l-għajnu ta' ħadd ieħor. U iva wkoll jien kapaċi nagħti mill-riżorsi tiegħi lil ħadd ieħor. It-tieni barka hija li inti membru fi knisja lokali tista' tqim u titlob mal-bqija tal-aħwa kif ukoll għalihom. It-talb huwa sors ta' barka tremenda. Li aħna allura li nafu l-xulxin u nafu xi aħna għaddejjin kapaċi nitolbu b'intelliġenza sabiex il-mulej jkompli ħarisna u jberkna skont il-bżonn. It-tielet barka hija illi
fi knisja lokali jien bħala membru qed nitgħallem immantni sens ta' responsabilità. Ħafna nies kibru fl-età u xorta waħda huma responsabbli. Hemm bżonn bniedem matur u bniedem responsabbli. Bniedem illi huwa kontabbli wkoll. Illi xħin jiġi mistoqsi dwar kif esegwixxa dmirijiet u kapaċi jirrispondi bla mistija. Sens ta' responsabilità illi bih allura jagħti sem għall-avvant spiritwali tal-aħwa. Ma tiġi jkunu bħal Kajjin il-meta għallu fejn hu huk qabel. Għallu ma jinaqsa taħija. Dak l-ispirtu ta' xi ħadd li ma jemminx il-Vanġelu. M'għandux interess fis-saltna tagħna. Alla jridna nkun jimpurtana minn xulxin. Għax aħna aħwa fl-istess familja, ċittadini tal-istess belt, naċ fl-istess merħla, ġebel fl-istess binja, u nistgħu nibqgħu sejrin. Ir-raba barka li nistgħu nsemmu hija li fi-knisja lokali jiena nista' nitrawwem mal-bqija tal-aħwa fil-fidi t-tama u l-imħabba. Għandek 3 virtujiet pilastri jien il-fidi tiegħi kif ħadd issaħħaħ, kif se nħossni inkoraġġit naffaċċja it-tiġrib ten barra. Billi kull darba kif qal Ġesu illi n-naċ tiegħi jitlu u joħorġu u jsibu l-mera. Jitlu biex jisibu sosten u joħorġu biex jilħqu lin-nies li għadhom mitlufa. Jitlu u joħorġu. Kontinwament għandna bżonn illi insinnu lil xulxin kif jgħid il-ktieb tal-Proverbji, fit-tama wkoll illi nfakru lil xulxin kif għadna dal-aħħar. Vera, Ġesu riġa ġej, taqtax qalbek. Hija, oħt. Ejjew ma netelqux fil-ġenb, għax Ġesu riġa ġej. Ukoll fl-imħabba tagħna lejn xulxin, illi dak li nistgħu nagħmluh lil xulxin biex nissaħħu, biex nagħtu spalla lil xulxin iva. Jiena available, jiena disponibbli, qiegħed hawnhekk biex inservi. Bħalma qal Ġesu, illi hu ma ġiex biex ikun servut, biex iservi. Biex jagħti ħajtu bħala riskat tal-ħafna. L-istess ħaġa għandha tkun l-attitudni tiegħi. Jien bħala Kristjan neżisti biex inservi lil ħuti. U allura hemm bżonn li nkun f'din il-knisja lokali. Barka oħra hija illi ma' fedili oħra nistgħu nilħqu l-komunità bil-Vanġelu. Kikolli din hija biċċa xogħol intrapriża enormi. Meta jiena nagħmilha waħdi ngħid mhix ħanasa, ħataqta' qalbek. Ma flimkien ma' ħadd ieħor se qegħdin nagħmlu ħafna affarijiet flimkien biex nilħqu il-komunità tagħna x'vera. U finalment ukoll barka oħra hija li jiena qed nikkontribwixxi. Ġesu qal aktar imbierek u dak li jagħti minn dak li jirċievi. Kellna bżonn nitgħallmu għadin. Aktar imbierek. Jien hu pjaċir meta nirċievi xi ħaġa, xi rigal, ċkejken. Kulħadd jieħu pjaċir jirċievi xi ħaġa, imma Ġesu jgħidilna aktar imbierek huwa li tagħti. U veru, għax meta tagħti toħsok aktar ferħan. Toħsok aktar vera qrib tal-mulej. Għaliex għax qed tagħti. L-aktar nkun qegħdin nixbuh il-Alla hija meta nagħtu. Alla ħabb id-dinja u talli bejn waħdini tiegħu. Pawl jgħidilek l-għabdu tiegħek bil-ġuħ itimgħu, jekk bil-għaġġ isqieħ. Aktar u aktar il-dawk li huma werrieta miegħi tal-glorja eterna ġifiera. U allura barka finali nistgħu nsemmuha li jiena nkun qed nikkontribwixxi għal Ministeru Pubbliku tal-kelma b'sens ta' sakrifiċċju. Hemm bżonn indaħlu din frasna. Il-fidi Kristjana hija fidi illi twassalna biex nagħmlu ċertu sakrifiċċju. Imma sakrifiċċju ferrieħi. Sakrifiċċju li jiena meta ħanamlu tajjeb qiegħed nimita lil Ġesu Kristu. Is-sit tiegħi. L-aħwa, ikkonsidraw dawn il-raġunijiet li tajtkom. U għadha pitada naħseb ħatkunu aktar u aktar fermi. L-għonet ħat naqsu
l-attendenza tagħkom ħatikber. L-attendenza tagħkom tissaħħaħ. Għaliex tarfu li iva din hija l-mogħdija li Alla jixtieqni ngħaddi minnha. Aktar ma nkunu beruqna fil-kelma, il-kelma tirrendi l-frott fina. Frott li jkun ta' siwi għal xulxin, kif ukoll ta' glorja għal Alla l-Missier.